Ballokazzjoni ta' 11 miljun euro ma' 6,000 familja jew ir-rieta tagħhom din il-ġimgħa se jibdew jibbenefikaw minn miżura li tħabbret fl-aħħar budget biex issewwi l-inġustizzji li saru magħhom fil-passat. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-Gvern qed iwettaq il-wegħda tiegħu li jsewwi l-inġustizzji ma' erba' kategoriji ta' ħaddiema fosthom 2,600 persuna li kienu fil-korpi tax-xogħol u li kienu qed jagħtu servizz lid-dipartimenti tal-Gvern qabel l-1979 iżda li bdew jagħmlu parti mis-servizz pubbliku wara Jannar ta' dik is-sena. Il-benefiċċju serċi fuq ukoll iktar minn 600 eks ħaddiem tax-xatt li kellhom il-liċenzja biex jaħdmu bejn April tal-1973 u Ġunju tal-2007. U iktar minn 2400 pulizija li ma tħallsux għal Sara li jagħmlu bejn l-1993 u l-2009 u li kważi nofshom diġà irtiraw jew mietu. Se tkun ukoll qed issir ġustizzja mal-eks ħaddiema tal-Malta Electricity Board u hawn se jgawdu mal-270 persuna. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spiega x'wassal lill-Gvern biex il-fond tal-inġustizzji jitla' bi 3 miljun euro oħra. Kienet muntanja kbira, il-pajis ma kienx fl-ħalija u koll ma konniex nafu l-mod kif nistgħu issir mingħajr ma nikstru l-liġijiet biex ngħidu hekk tal-Unjoni Ewropea. Sibna soluzzjoni u ħabbarniha fil-budget li għadda għal din is-sena li se konna nsa nivvutaw 8. Fil-fatt sibna li il-somma għandha titla' għal 11 miljun biex tkun tista' tissodisfa l-esiġenzi ta' din miżura. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li għalkemm legalment il-Gvern seta' ma ħariġ dawn il-ħlasijiet, moralment ħassu obbligat isewwi l-ħsara li saret. Huwa commitment ta' dal-Gvern li jagħmel ġustizzja ma' kulħadd hemm barra. Anke ma' dawk li forsi legalment il-klejm tagħhom bħal hemm minnhom ġiet preskritta. Dal-Gvern ma jemmix biss f'ġustizzja ma nemmnu f'xi ħaġa iktar mill-ġustizzja, nemmnu fl-ekwità li verament ngħinu lil kull min hemm barra bl-aħjar mod li jiflaħ il-pajjiż. Il-Ministri spjegaw li l-ħlas li qed jinħareġ f'dawn il-jiem huwa parzjali u ħlasijiet se jkomplu fis-snin li ġejjin. Ħlasijiet li skont kif tennew il-ministri konċernati huma r-riżultat tal-ekonomija b'saħħitha Maltija u gvern li verament irid iqassam il-ġid. Miżura fost bosta li turi kif, għal kuntrarju ta' dak li jgħid ħadd ieħor, dan il-gvern jaħseb f'kulħadd. Intant kull applikant li l-applikazzjoni tiegħu ma tiġix milquha se jiġi informat ukoll, iżda se jkollu l-possibilità li jitlob reviżjoni tad-deċiżjoni.